Il-ħadd tat-tielet ġimgħa matul is-sena, sena ċe, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 1 versi minn 1 sa 4 u kapitlu 4 versi minn 14 sa 21. F'dak iż-żmien bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna. Kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Ekk ukoll jien, Aziz Teofolu, wara li bir-reqqa kollha qatt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidu nett, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa biex taraf sewwa il-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha, għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nazaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdur jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh fidejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani, bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. X'lest li tagħti biex taraf u tkun taf il-verità fil-milja tagħha. Ġesu huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Luqa fil-Vanġelu tiegħu jagħtina introduzzjoni unika fost l-4 Evanġeli. Luqa jitkellem fl-ewwel persuna u jindirizza lil ħabib tiegħu Teofolu, isem li jfisser il-maħbub ta' Alla. F'ħafna kliem u jgħid qed niktiblek l-aktar storja inkredibbli li l-bniedem sar jaf, u din l-istorja hi vera u ta' min jemmina għaliex ġejja minn sorsi primari ta' min seta' jixed li kien jaf lil Ġesu Kristu personalment, sema bit-talim tiegħu u ra il-mirakli, il-mewt u l-qawmien tiegħu u t-tluħ tiegħu għan-naħa tal-lemin tal-missier fis-sema. Il-kelma Vanġelu letteralment tfisser aħbar tajba. Il-Vanġelu u l-aħbar it-tajba ta' Ġesu Kristu u l-ħelsien li kiseb għalina permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu. L-Evanġelju u l-kelma ta' Alla għalina llum hi kelma ħajja li għandha l-qawwa li tibdilna, li titrasformana u li tġib il-libertà u l-fejqan lil dawk li jaċċettawha bħala l-kelma ta' Alla. U inti tfittex il-kelma ta' Alla bħalma tfittex l-ikel li jsostnik, tilqaħħa bil-fidi u l-fiduċja li Alla jistenna minnek. F'Ġesu naraw il-grazzja ta' Alla fl-azzjoni. Il-kelma tiegħu li tatina l-grazzja li għandna bżonn iġġib it-tama, il-ferħ u l-barka lil dawk li huma lesti li jirċevuha.
fejn beda il-ministeru pubbliku tiegħu Ġesu? Fl-art tiegħu stess tal-Galilija fejn hu kien trabba. L-istqarrija tiegħu tat-twettiq tal-profezija messjanika ta' Iżajija ġibet staġib fost rabatu u n-nies ta' pajjiżu. Iżajija kien ipprofetizza li l-Messija kien se jiġi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu biex iġib il-ħelsien lil dawk li huma oppressi bid-dnub u l-ħażen. Dan insibuh fil-ktieb ta' Iżajija kapitlu 61 versi minn 1 sa 2. Ġesu ħeġġeġ b'mod ġdid it-tama fil-wedied ta' Alla. In-nies min-naħa tagħhom laqgħu il-kelma ta' Alla b'qalb miftuħa u kienu mimlija għaġeb x'kien se jsir minn dan bin Giuseppi. Qalbhom bdiet tixxenna għall-kelma tal-ħajja u kienu jħarsu lejn Ġesu b'anteċipazzjoni u staġib. U inti tħares lejn Ġesu b'kunfidenza u tama fit-twettiq tal-wedied kollha ta' Alla? Ġesu x'ġi jagħmel għalina? U ġi biex jeħlisna mill-ar tiran possibbli, l-iskjavitu tad-dnub u l-biża tal-mewt u d-distruzzjoni eterna kemm tal-ġisem kif ukoll tar-ruħ. Il-qawwa ta' Alla biss tista' ssalvana mill-vojt u l-faqar tal-ispirtu, mill-konfużjoni u mill-iżbal, mid-desperazzjoni u mill-biża li aħna nidħlu fil-mewt eterna fl-infern. Il-Vanġelu tas-salvazzjoni hi aħbar tajba għalina llum. U inti taf u doqt il-ferħ u l-libertà tal-Evanġelju? Mulej Ġesu, inti it-twettiq tat-tamiet u x-xewqat kollha tagħna. L-Ispirtu tiegħek jagħtina l-grazzja, il-verità u l-ħelsien. Eżiż Ġesu u Marija, itolbu għalija biex qalbi tkun dejjem iżjed miftuħa biex nirċievi l-ferħ tal-Evanġelju u ħeġġuha bil-imħabba u bid-żelu għalikom u għas-saltna ta' Alla, ħalli ma nħalli xejn mill-kelma li tħabbritli tmur u tispiċċa. Marija Ommi, għallimni u għenni nos il-kelma ta' Alla f'qalbi u nejxa bil-qdusija fuq l-istess eżempju tiegħek. Grazzi. Amen.